F'kollegament telefoniku xott fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija jekk xejn kompla jikkonferma li l-qasma fil-partit li jmexxi għada hemm sal-ġurnata tal-lum. Propju fl-aħħar appuntament politiku b'mod dirett din is-sena, Delija kompla jikkonferma li hemm min irid jattakkah u jimminaħ. Jattakkaw il-pożizzjoni tiegħi, jattakkaw il-pożizzjoni tiegħi kemm bħala kap tal-pożizzjoni, kemm bħala kap tal-partit. Li Delija jinsab f'sitwazzjoni fejn ma jgawdix l-appoġġ tal-grupp parlamentari u jinsab attakkat minħabba l-pożizzjoni tiegħu bħala kap mhix storja ġdida. Fil-fatt mhux biss sababet ilha li xi ħadd tiċedilu s-siġġu parlamentari biex ma jispiċċax f'sitwazzjoni li jkun kap tal-Partit Nazzjonalista iżda mhux kap tal-Oppożizzjoni, iżda wkoll fost id-deputati tiegħu għajla sab min joħroġ u għalih. Fuq ir-radju Delija kompla ma dak li stqar issib fil-għaxija fi stqarrija li ħareġ fejn sostna li hemm min qed jipprova jdawwar kwistjoni personali li għandu f'waħda politika. Għall-attakki li hu sejjaħ bħala attentati mal-inni fuq ir-radju, Adrian Delija ta' xifhem li din il-kwistjoni ta' firda li issa komplit tilħaq l-ola livelli mhux se tieqaf hawn. Mhux ħaninjoraħ laqqas, jiġifieri ħanara min hemm warajh min għandu dawn l-intenzjonijiet. Jekk hemm bżonn passi. B'din id-dikjarazzjoni li lesti jieħu passi, bosta nies li ilhom iduru l-korrituri tal-istamperija qalu li se jkompli jkun diffiċli biex Delija jkompli jipprova jagħti l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista huwa maqut. Apparti li biex jagħti din l-impressjoni kellu jċedi għall-establishment u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Delija matul din is-sena kellu jdoq l-irterata u kemm il-darba marlura minn kliemu. Bħal meta l-ewwel wara l-bib ta' barra lil Busuttil hekk kif ħareġ li l-istorja ta' E-Grant gidba iċ-ċertifikata, iżda mbagħad kellu jċedi u lil Busuttil żammu miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.